nil-għakom għal-ministerjata u nil-ringrazzjakom tal-attendenza ta'kom. Introduzzjoni żgħira l-ministerjata tal-lejla. Bżejn it-tletinijiet, twildet għaqda li sa mill-bidu tagħha ħadmet romanzi foqsma differenti bħal-letteratura u l-kultura. Sa mill-bidu wieħed mill-għanijiet prinċipali tal-għaqda kien it-tqanqil tal-interess fost l-istudenti tal-Università. Għal-daktant l-istudenti tal-Università dejjem kienu l-ruħ tal-għaqda. Minnhom toħroġ l-enerġija biex il-mutur tal-għaqda jibqa' jiffunzjona. Madwar 40 sena wara li twaqfet l-għaqda jiġifieri fis-sebgħinijiet, il-mutur tagħha kien għadu għaddej fost l-oħrajn l-istudenti universitarji kienu attivi fiha. Biżżejjed insemmu xi attivitajiet li seħħew dak id-diċenju bħal kxif tal-irħama fil-biblioteka tal-Università biex tfakkar l-40 sena mit-twaqqif tagħha minn Rużar Grifo Ġusepp Bonnici fil-71 u l-volum Sbieħ li ħareġ fil-72. Waqt li kien qed isir dan kollu minn fost l-istudenti universitarji, il-professur John Portelli kien is-segretarju tal-għaqda bejn it-72 u 73. Illum, f'laqgħa unika bħal din se niltaqgħu ma' John Portelli bħala l-eks segretarju tal-għaqda, iżda mhux biss għaliex Portelli huwa wkoll professur, akademiku u awtur. Fl-aħħar ir-rwol li semmejt min ilu kien magħruf ukoll bħala John Pitt. Illum il-ġurnata John Portelli huwa professur tal-filosofija, politika u tmexxija tal-edukazzjoni fid-Dipartiment tal-Istudji Umanistiċi, Xjenzi Soċjali u l-Edukazzjoni għall-Ġustizzja Soċjali ġewwa l-Università ta' Toronto. Ilu jgħix il-Kanada mill-1977 u għalhekk iż-żjara tiegħu f'Malta ma stajniex inħalluha tgħaddi mingħajr ma nagħtuha l-importanza li jistħoq ilha. Barra l-pubblikazzjonijiet fil-qasam tiegħu huwa ppubblika żewġ kotba tal-poeżiji bil-Malti u bit-traduzzjoni għall-Ingliż bejn żewġ dinjiet 2003 u taħt iċ-ċirat 2008. Fost l-oħrajn xogħol tiegħu deru wkoll fl-antoloġija Id-Demm niżel bħax-xita 2009 u sekwenzi ta' tluq 2010. Wieħed mill-ruoli tal-għaqda dejjem kien li torganizza kwota li torganizza sessjonijiet ta' programmi ta' studju kif ukoll programmi ta' qari ta' xogħlijiet letterarji Maltin u tippromovi kull manifestazzjoni u rappreżentazzjoni bil-Malti. Hekk seħħ matul is-snin hekk illum qed naraw dan l-irwol moqdi b'mod ħaj. Ma rridx intawal biss u għalhekk se ntemm l-introduzzjoni tiegħi b'dan il-ħsieb. Meta twaqqaf dan il-kumitat ta' interim għal sena l-kol kemm aħna ħarisna lura lejn il-punt ta' tluq u ħsibna fuq minn aħna. X'jażilna minn għaqdiet oħrajn u x'għamilna l-għaqda tal-Malti Università. Fuq kollox b'ħafna entużjażmu għamilna fil-futur. Wordsworth jikteb hekk: Let us learn from the past to profit by the present and from the present to live better in the future. Għalhekk fid-dawl tal-laqgħa tal-lum nistaqsi. X'inhi l-għaqda fil-preżent jekk ma tirrikonoxxix il-passat tagħha li minnu trawmet u ddakret? X'inhi għaqda jekk ma taqqadx il-passat mal-preżent tagħha biex minnu titgħallem u tikber? X'inhi għaqda jekk firdana ma taqqadx il-membri kollha tagħha? Professur u President tal-għaqda. Grazie ħafna dell-organizzazzjoni, grazie lil-bom kollha. Il-pjaċir, il-ċivil u li ħaġenni għandi John Portelli, għax ma jridniex intiħfiki, tiġamen għalija. Din-il-laqa seħħet bis-saħħa ta' Heidi għal il-Dipartiment tal-Malti, u aħna gburin u ħadna din l-opportunità għax bħalma għalet li l-eruq tagħna x'inhu minn fejn ġej. U ħanibda nsaqsik xi ftit mistoqsijiet biex forsi dak li jkun isir jafek daqsxejn aħjar. Meta kont student fl-Università ta' Malta, ma kellekx il-Malti bħala suġġett, imma kont fuq linja oħra. X'ħajrek li tidħol plan? Qabel xejn nirringrazzja lilek u lill-Adrian u l-Bernard u l-oħra u l-Ellen u l-oħrajn kollha li ħoġġu biex issir minn is-sala ta' il-lejla. Fil-fatt jiena kont student tal-Malti u tal-filosofija. U tnejn mill-li kienu fil-grupp tiegħi Mario Levon u Mara tiegħu Phyllis, jiena nafa Phyllis nifsu. Konna ġenerali ġifieri. Malti minn għalija konna xi 17. Filosofija kont jien waħdi. Jiġifieri jiena kont naf l-għaqda qabel dħalt l-Università, għax sentejn qabel tal-Università, l-għaqda kienet nidi kompetizzjoni ta' essays il-dawk li konna il-Junior College. U jena ktibt essay u l-Bach Forward Premium
għal niftakar tam l-ktib San Ġwan ta' Ġużegarja. Għallu għandi il-veri, iġifiri minn dejjem kalli kont miġbut għal Malti, ma kellix għalfejn ċaħat jikkonvinġini illi nagħti s-sem li nista' bħala student bil-laqda. Bil-laqda kienet ġofija. Fil-fatt 72-73 kienet l-ewwel sena. Naħseb jiġifieri diġà kont imħajjar. U kien hemm nies li kienu ħabirku u lilna l-ġodda u kien hemm kuntatt mal-Junior College ukoll. Kienu ħajruna ħafna. Minn studenti kien niftakar li kienu ħabirku kien hemm Mario Costa, ma nafx sa minnu. Kien hemm ċertu wieħed George Muscat minn Kalbalzan. Kien hemm Cesare Catan li tgħidu li miet tal-aħħar. U kien hemm ieħor ukoll minn Rabat mifsud. Franz, mifsud. Konna kienu flaqda u kienu qabilna. Kienu xi sentej qabilna. George mifsud kien sentej qabilna. U kienu jħajruna dak li għandna kif bdejna dakar. Ma rrid nsemmi wkoll li jiena Form 4 u Form 5 għallimni l-Malti kien Don Franz Camilleri u naħseb minn hemm li bdejt nkun aktar imħeġġeġ biex nitgħallem il-Malti sewwa. Qabel Don Franz, insomma, li kien hemm kien jgħallimni l-Malti naħseb kien jagħmlu ħilithom kollha, imma Don Franz kien Camilleri kien kellu passjoni ħafna għal-Malti. U kien flaqda? Le, ma kien flaqda. Dak iż-żmien sapejna kiena tkun student tal-Università biex tkun flaqda tal-Malti Università. Tinsiġ, kien hemm ħafna diversi għaqdiet oħrajn dak iż-żmien, kien hemm il-moviment għamil letterarju. Li twaqqaf fis-sittinijiet. Dak kont membru tiegħu wkoll. Kien hemm naqda letterarja Maltija naħseb li għadha teżisti wara din. Għadha li ma nafx. Ekku, dak kont membru tagħha wkoll. Kien hemm laqda kittiba żgħażagħ minn li għażam biċ-ċantar kien għamel ħafna kien żmien kien ħsieb. Mbagħad kien hemm l-Akkademja tal-Malti. L-Akkademja tal-Malti tkun iggradwat u ktibt sew biex issir membru tal-Akkademja tal-Malti, u mbagħad kien hemm laqda tal-Malti Università. Ġifieri laqda tal-Malti Università kellha r-rwol li tiġbor l-istudenti mhux biss tal-Malti ma' studenti oħrajn. Fil-fatt kellna studenti oħrajn tal-istorja, tal-liġi, li kienu attivi. U niftakar jiena, pereżempju Reno Borg kien storja, dak kien attiv. Barra kien hemm għal-żmien Frendo li kien speaker, Michael Frendo ukoll kien għamel żmien kien involut, Joe Effect Zara kien involut, u l-Ministru ieħor x'inhu tal-affarijiet barranin, Francis Zambidemek ukoll għamel żmien kien involut. Ma kien hemm Giuseppe Xkembri għamel żmien kien involut ukoll. U Karl, ma Karl kien Malti jiġifieri, Karl kien involut ukoll. Daw qed insemmi nies li ma kinux Malti. Ma kinux kellhom u xorta waħda kienu involuti. Minn fakultajiet tax-xjenza ma niftakar il-ħadd li kien involut. Fit-teżi ta' Joe Borg jikkwota li fil-bidu ta' snin 70 inti kont is-segretarju. Ovvjament għattilna il-presidenza kienet ta' Ġużan. Il-President dejjem kien skont il-Kostituzzjoni, mhux il-kap, il-professur, tinsiex kien il-professur tad-dipartiment kien ikun hemm wieħed biss dari fuq il-professor, u l-professor kien ikun biss il-kap tad-dipartiment. U dak jibqa' forrat sakemm jirtira jiġifieri, mhux kif idin issa. Mhux qed ngħid li issa mhux sewwa, issa qed nifollow qed insegwu aktar il-patterns ta' barra minn Malta. Qabel konna nsegwu l-patterns Ingliżi li tbidlu wkoll. X'kien ir-rol tiegħek bħala segretarju? X'kien jinvolvi li tkun segretarju ta' tal-Malti ma fis-snin 70? Snin 70 mhux ilhom. Li kien jinvolvi naturalment bħala segretarju kull meta nintaqgħu bħala kumitat bejn 3 ġimgħat u bejn kull 3 ġimgħat u 5 ġimgħat jien kont inżomm il-minuti. Il-minuti
kontent jew il-professor Akulina ġek kienet tidraba biex jaram, ma kienet bidder xejn jiġifieri. Korrespondenza kienet tkun segretarju, dawk prinċipalment, imma wkoll fil-72-73 waqfet isa federazzjoni tal-għaqdiet tal-Malti kienet tisseħ il-Kunsill tal-Malti. Ma nafx għadix teżisti, il-Kunsill tal-Malti kien konna nintaqgħu su kull xahrejn u kien kompost il-Kunsill b'rappreżentanti ta' kull għaqda tal-Malti li kien hemm, jiġifieri l-Akkademja, l-għaqda tal-Malti Università, l-għaqda Kittiba Żgħażagħ, l-għaqda letterarja u l-moviment. U s-segretarju kien ikun ir-rappreżentant. U dak iż-żmien il-President kien għadu Ġużè Gallia tal-Akkademja. U mbagħad kien hemm Boris Gurija wara. Kif kontu tħarsu lejn l-għaqdiet l-oħra, jew kif kontu taħdmu ma l-għaqdiet l-oħra? Kien ikun hemm rivalità, kien ikun hemm kbir, kontu torganizzaw attivitajiet li kien hemm. Speċi kif kontu tħarsu lejn xulxin? Ma naħsibx li konna organizzajna affarijiet flimkien ma' diet oħrajn, għalkemm il-Kunsill msamma ta' qabad imbagħad sal-75-76 kienu organizzaw affarijiet flimkien. Ma kienx hemm xi kompetizzjoni, imma aħna kellna l-aspett tagħna, jiġifieri li naħdmu għal-Malti fl-Università. Tinsir fl-Università konna 2000 student bej wieħed u ieħor. U ma nafx sħabi kif kienu jħossu, ma jiena kont inħoss li kien hemm bias kontra Malti wkoll dak iż-żmien. Forsi mhux aħrax ħafna ma kien hemm. U ma nafx sħabna l-istudenti l-oħra kif kienu jarawna li konna naħdmu fl-għaqda tal-Malti. Dak iż-żmien fis-sebgħinijiet il-moviment minn letterarju kien għadu l-aktar għaqda tal-Malti qawwija, mingħajr dubju ta' xejn jiġifieri. Kellna x'in kont membru, jien kont membru tal-għaqdiet kollha. U kont immur għal dawk ta' darba fis-sena meta jerreġu, kont immur kollha. Konferenzi ġenerali kont immurhom kollha. U l-ġurnali kont tixtrihom kollha. U meta jkun hemm xi tnirija għal xi poeżi jew kitbiet għal xi sejħa ta' ġabra kont nibgħat il-kollha. Ma kulħadd jiġifieri. Huwa tanti, għandi niftakar tal-laqgħa Kittiba Żgħażagħ kien hemm eku wieħed għalex fis-sebgħinijiet tal-moviment kellhom ieħor isfar u iswed ma niftakarx jismu. Eku ġabunna għal-Fedda Gabriele kien jgħallimni s-sekonda, ġifiri tinżammilek 73 ħaġek. Ġek eżatt, ma kull sena, u għanta għazda Malti kodba ma konniex noħolġu, konna noħolġu leħem Malti, imma leħem Malti kien fidejn l-allima. Ġieli kienu jippubblikaw xi poeżi tal-istudenti u forsi xi papers jew studji li saru mit-teżijiet, imma l-biċċa kbira kien għall-akademiċi u aħna l-istudenti ma bil-rispett kollu ma konniex konsiderati bħala akademiċi biżżejjed kif toħorġu sejħiet ta' xogħlijiet mhux fidejhom kienet tkun, mhux fidejn l-għaqda kienet tkun. Fil-leħen il-Malti le, kien fidejn il-Dipartiment tal-Malti. Fil-Dipartiment, l-għaqda ma kienx. Le, kienet hemm, imma ma kenniex jiġifieri l-awtorità li niddeċidu se nippubblikaw mhux se nippubblikaw. B'hekk imbagħad għall-istudenti Mario Costa u Cesare u ċertu ieħor Mario Falzon u George Muscat kienu ħarġu l-musbih. U dak kien joħroġ xi darbtejn fis-sena u naħseb ma naf kemm dar joħroġ. Dak iż-żmien ukoll l-istudenti